Kelliema differenti tal-Gvern Laburista mhux qed jaqblu bejnietom dwar l-obbligu ta' sena residenza li suppost se jidħol fl-iskema tal-beħ ta' ċittadinanza Maltija u Ewropea. Obbligu li daħal wara laqgħa bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern Laburista nhar l-4 tal-ġimgħa li għaddiet. Taħdiet fi Brussell li waslu biex il-Gvern ta' Joseph Muscat iċedi għal pressjoni tal-Unjoni Ewropea u jemenda l-iskema għat-tielet darba fi 3 xhur. Waqt il-programm Realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali s-Sibt, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonnici għal il-perjodu ta' sena li semma mill-Prim Ministru Joseph Muscat fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa li għaddiet u dwar iż-żmien ta' stennija sakemm jinħareġ il-passaport u mhux dwar ir-residenza. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Jason Azzopardi għal li Muscat kien qed jirreferi għal residenza li minn minimu ta' 6 xhur sa' massimu ta' 2 sentejn dan iż-żmien issa ġie maqbul għal sena. Il-Prim Ministru qal li kien hemm perjodu ta' stennija ta' 6 xhur. Ta' residenza qal. Ta' stennija ta' 6 xhur ma qatt ma uża l-kelma residenza ma' 6 xhur. Brian jekk għandek il-video noħorġu issa. Jiena qatt attenċ għall-Prim Ministru. Il-Prim Ministru qal qabel kien hemm perjodu ta' stennija ta' 6 xhur. Taw stennija ta' 6 xhur. Issa hemm perjodu ta' sena residenza. Wara smajna x'qal is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici nisimgħu x'qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-erba' li għadda. Kif persuna tixtri jew tikri proprjetà se jkun qed isir resident f'Malta u għalhekk ikollu status ta' resident. Hija l-link ġenwin li wieħed qiegħed iħares leh. Issa minflok perjodu minimu ta' 6 xhur sa massimu ta' 2 sentejn li konna qegħdin inħarsu leh biex inħareġ iċ-ċittadinanza, issa il-perjodu minimu se jsir ta' sena. Mhux magħruf x'inhi r-raġuni wara dawn il-verżjonijiet differenti li qed jingħataw dwar l-obbligu ta' residenza. Matul l-istess programm, is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici kien qed jipprova jagħti l-impressjoni li residenza u l-kunċett ta' rabta ġenwina ma' Malta kienu negozjati waqt il-laqgħat bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni fi tmiem is-sena li għaddiet. Iżda Jason Azzopardi qal li tant il-Gvern qatt ma rid jiċċaqlaq dwar ir-residenza li waqt dawn l-istess laqgħat il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia iddikjara li jirriżenja mill-Parlament jekk tidħol ġurnata waħda biss ta' obbligu ta' residenza bħala kriterju fl-iskema. Fin-negozjati li kien hemm bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, tant kemm il-Gvern kien adamanti li ma jkunx hemm perjodu ta' residenza li fit-23 ta' Novembru li għadda fl-laqgħa li kellna fil-bini tal-Parlament, il-Ministru Manuel Mallia juża din is-sentenza. Jekk jidħol xi perjodu ta' residenza jien nirriżenja mill-Parlament. Daqshekk kien adamanti l-Gvern li ma jkunx hemm perjodu ta' residenza. Jason Azzopardi kompli fil-waqt li l-avviż legali tal-iskema tal-beħ ta' ċittadinanza kien ippubblikat lejliet il-miliet 24 sija wara konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbru tibdiliet għaddiet kważi ġimgħa mill-aħħar bidliet għal din l-iskema u l-avviż legali għadu ma ġiex publikat. Minħa tiegħu Owen Bonnici qal li l-avviż legali se jkun ippubblikat sa nofs din il-ġimgħa.